22 ta' Mejju Santa Rita minn Kasja, Agostinjana, għexet bejn l-1381 u l-1457. Twildet Rocca Parrenno fid-djoċesi ta' Spoleto minn ġenituri xjuħ u foqra, skont l-awtur tal-ħajja tagħha Ġagbu Karellicci, Agostinjan li kiteb il-ħajja tagħha fl-okkażjoni tal-beatifikazzjoni tal-Qaddisa fl-1628. Għad li kienu fqar, il-ġenituri tagħha kienu magħrufin għall-karità tagħhom, hekk li kienu isejħulhom il-messaġġiera tal-paċi ta' Ġesu. Jingħad li meta twildet il-Qaddisa, naħal li bħalu qatt ma kien der beda dieħel u ħireġ minn fomma. Rita kellha xewqa kbira li tidħol soru, iżda ta' 12 sena kellha tobdil il-ġenituri tagħha u tiżżewweġ. Ma iltlaqatx ma' żagħżugħ tajjeb għax għal 18 sena kellha ssofri bil-paċenzja u bis-sabar il-ħruxija tal-karattru tiegħu, mudell ta' om nisranija. Meta qatlula liż-żewġa ħaffritilhom u meta ndunat li wlieda t-tnejn riedu jivvendikaw il-mewt ta' missierhom, għamlet li setet biex tbiddilhom il-ħsieb u talbet lill-Alla biex joħodhom qabel ma jagħmlu dnub. Il-mewt ħadithom qabel ma setgħu jikkommettu dan id-dnub fil-paċi ma' Alla. Meħlusa minn kulħadd talbet lis-Superjura tal-Kunvent tal-Agostinjani ta' Kasja biex taċċettah bħala soru. Iżda il-liġi ta' dawk is-sorijiet kienet li ma jidħlux fosthom dawk li ma kinux verġni, imma l-Qaddisa talbet tant lis-Superjura u lil Ġesu li fl-aħħar irnexxilha tidħol b'miraklu kif naqraw fil-ħajja tagħha u libset il-libsa u professat. Fil-ħajja ġdida deret xempju għal kulħadd, għal faqar, il-karità, l-umiltà u l-ubbidjenza u ġiet magħrufa għall-effikaċja tat-talb tagħha. Kienet hekk devota lejn il-passjoni ta' Ġesu li talbet biex tieħu sehem fid-dbatijiet tiegħu. U Ġesu ikkuntenta, xewka mill-kuruna ta' Ġesu kurċifiss tinqala u tolqotha f'moħħha u daħlet tant ġewwa li Rita ma felħitx aktar, ħassa ħażin u sabet ruħha bejn il-mewt u l-ħajja. Damet b'din il-ferita 15-il sena. Għalqet biss meta marret Ruma għal ġublew fis-sena 1450. Santa Rita mietet fit-22 ta' Mejju tas-sena 1457. Għalkemm nistgħu faċilment nimmaġinaw dinja ideali li fiha ngħixu l-vokazzjoni tal-magħmudija, din id-dinja ma teżistix. L-approach jekk biss lejn il-qudusija qatt ma jseħħ, pjuttost qatt ma jipproduċi il-frott li Alla għandu dritt jistenna minna. Rita saret qaddisa għax għamlet dawk l-għażliet li rriflettew il-magħmudija u l-maturità tagħha bħala dixxiplu ta' Ġesu. L-għażla ewlenija tagħha tul il-ħajja kienet li tikkopera b'mod ġeneruż mal-grazzja ta' Alla, iżda kienu meħtieġa bosta għażliet żgħar biex dan iseħħ. Il-ħafna għażliet żgħar u xi ftit kbar li għamlet din il-qaddisa hija ġiet meqjusa bħala l-mara eżemplari ta' kull żmien, il-bieraħ, illum u għada, xempju ta' xebba, ta' mara miż-żewġa, ta' ta' armla u ta' reliġjuża. Waħda mill-għażliet li żgur kellha bżonn tagħmel b'mod kontinwu kienet dik li taħfer, imma din il-maħfra għada moda llum. Papa Franġisku jgħidilna dan dwar il-maħfra fl-4 ta' Awwissu tas-sena 2016. Dik tal-maħfra ibla dubju ta' xejn it-triq għall-liema li rridu nimxu fiha biex naslu f'dak il-post fil-ġenna. Diffiċli taħfer kemm jiswilna li naħfru lill-oħrajn.
naħsbu ftit. X'rigal kbir għamlilna l-mulej meta għallimna naħfru, jew tal-anqas li konna rrida li naħfru biex immissu bidejna il-ħnina tal-missier. Smajnija il-parabola li bija Ġesu jallimna naħfru, għaliex għadna naħfru lill-persuna li għamlitilna d-deni. Għax konna aħna l-ewwel li ġejna maħfura u bil-wisq aktar, ma ħadd fostna hawn li ma ġiex maħfur, kull wieħed u waħda ħajaħseb. Naħsbu fiskiet fl-affarijiet koroħ li għamilna u kif il-mulej ħafrilna. Il-parabola tgħidilna propju dan, kif Alla jaħfer lilna, hekk aħna wkoll jeħtieġ naħfru lil min jagħmlilna d-deni. Dini it-tmellisa tal-maħfra, il-qalb li taħfer. Il-qalb li taħfer tkun qed tagħti tmellisa. Kemm aħna mbedin minn dak il-ġest, issa tpattija. Il-maħfra hi ħaġa oħra, preċiżament bħal fit-talba ta' Ġesu meta jallimna il-missierna. Jgħidilna ngħidu aħfrilna dnubietna bħal maħna naħfru lil min hu ħati għalina. Dawn huma dnubietna quddiem Alla u min hu ħati għalina u dak li lilu anki aħna rridu naħfru. Santa Rita hi wkoll mudell tad-devozzjoni li l-passjoni ta' Ġesu. San Bernard jgħid hekk fuq din id-devozzjoni, fost id-devozzjonijiet l-oħrajn kollha, l-aktar fi żgur, l-aktar taqlieħ u l-aktar universali għal kull stat ta' bniedem, għax permezz ta' din id-devozzjoni Santa Rita kisbet u aħna wkoll il-grazzja u l-qawwa biex issofri u tagħmel it-tajjeb. U int, x'għażliet qed tagħmel? Huma favur Kristu u s-saltna tiegħu? Huma favur ħajja nisranija tajba u qaddisa? Huma għażliet li bihom tikber fil-virtu kif għamlet Santa Rita? Talba. Spiritu Santu, indur lejk u nitolbok biex tkun miegħi f'dawk il-mumenti l-aktar ibsin ta' ħajti, fejn nitlef it-tama kollha u nħares madwari u ħlif dlam ma narax. Imlini bil-kuraġġ, għax f'dawn il-mumenti biss jien nista' nagħti prova tal-fidi tiegħi quddiem Alla. Eħlisni minn kuntentazzjoni u dubju li jistgħu jaħkmuni u wasluni biex nitbijat minnek u noħodha kontra tiegħek. Santa Rita, nitolbok tgħinni biex nħares lejk lejn id-dbatija li jien taddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen issa tlabt lil mulej biex itik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex hekk taqsam miegħu dik l-agunija li huwa ġarrab b'imħabba lina. Għamel li b'talbek anki jien inkun kapaċi niflaħ għal dik id-dbatija ħalli meta l-mulej isejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ingawdih għall-eternità bħalma għamilt inti. Mulej, inti tajt lil Santa Rita il-grazzja li f'kollox tara r-rieda tiegħek u ġġorr is-salib ma' ibnek u fawwartilha l-qalba bid-dawl u l-ferħ tal-ispirtu tiegħek. Għatina li bħala ngħixu f'kollox l-aħbar it-tajba ta' Ġesu li miegħek jgħixu l-Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.